Din id-żona li għedin taraw għawnek warajna id-żona ta' zon orf bħalissa wahda mill lisbaħ żoni hodorf dawn l-inħawi 50 xur uħra tista timbidala għal-kollo kif il-gvern jgħat pjana li poġi għawnek l-Universita Amerikana li ħatkun kbira madwar 1.9.000 metru kwadru. Ħafna minn din l-art hawnhekk hija art pubblika għalkemm parti minna hija art privata u huwa magħruf li l-Gvern diġà qed jinnegozja ma' sidin biex jixtri minn għandhom din l-art biex fuq jkun jista' jiżviluppa dik li qed seħila l-Università Amerikana ta' Malta. Kien hawn sissa oppożizzjoni qawwija minn naħa tal-NGOs ambjentali kontra dan il-proġett propja lix din dzona żona hija art magħrufa bħala ODZ, ġifiri fejn mhux suppost isir żvilupp. Il-Gvern minn naħa tiegħu jgħid li biex jagħmel dan il ...ġett massif, pero sissa ma smajna lebda alternativa dwar fejn tista' tiġi din l-Università. Minna l-oħra sorsi fiħdan il-gvern edin jajdu il-li biex il-proġett jirnexi bil-fors li tisir għawnek fuq din l-art o d-dizzet. et spekulazzjoni spekulazzjon li numru ta' investituri u sidin ta' art il-li għandu martijiet ta' jistgħu jistaw iħgawdu propju minn din il-bidla fil-polisi tal-mepa biex din l-art kun tista tiġi zviluppata biex art li sissa ija agrikola u li ma jistaw jamlu xejn bija ikunu jistaw jibnu fuqa il gvern għatjajt il-li għapart il-proġett tal università se jkunet jizviluppa park naturali matul il-kosta għaw nisfel fil żonqor u u għatġi rehabilitata il-pixxina li għaw fil qrip Madana kollu din id żona fil-2006 kien il designated pala park naturali u l-park naturali li għat jiproponi l il-gvern u minn dak li kien għaw propost dakinar. Xi jaqdiet tal-madwar edin jajdu li dan il-proġett se jkun ta' beneficju għal iġdin l università li se tospita madwar 4.000 fruħ et jajdu li se il-kommerċ madwar id żona Ma dana kollu kemmi residenti kifu kol l-aqdiet ambientali edin jajdu li huwa għajna li dan il-proġett jisir fuq Art Verġni. Peress li dinija art agrikola dan il-proġett jista jipperikola lajxin ta' numru ta' bdiewa illi jahdmu irraba ta' xom għaw nisfel. Numru min dawn il-bniwa spiega winna illi għaw nisfel fl-li jiżraw jiziraw il-patata l-imbat smur għall-esportazzjoni. Ma kollu il-futur taħħom u għal kollo xinċert e kif għet jibżaw illi l-arti taħħom jistaw jittihdu mil-gvern biex jisir dan il-proġett. L-arħaġa illi ma jafu xejn uffiċjali sissa għadum ma vċinom u dak li jafu u dak bis illi semaw mill gazzetti Mela, inti kontattajt li għandek il-raba unek u inkwetat minnħabbali li daw l pjanijiet Għafdunna u ma jkun nix fejnaq raba u ekku. U danna raba ilu ħafna ġejanna, minna ħatan u minna ħatan s-sirietna u ekku u d-dem il-razza tana u ekku. Għana d-dem ħedimna farmers u farmers part-time, s-sirietna full-timer. Għana bħajna ħafna raba u s ekta. Sissa, intom ħatma ma kellimkom uffiċjalment u Sissa għadu ħat ma kellimna u li rajna mfuq il-gazzetta li ħajjieħdu ħafna rjar ta' mit-tomna raba, għawa għal-parti ġifiri b'dana u dan għakor raba tajjeb ħafna farmers, għaw ħafna raħħala li jħammu biex jieklu l-annimali u għek da. Tifhem. Anke mill forsi mill punto di vest ambientali, l ambientalista jajdu dini art verġni mux suppost u jider li propju

darraba kolu raba tajjeb li jinħadem u dana u jgħamlu ħafna farijiet tajbin fih għal prodotti u biex jisifru patata u għek u għal animali. Nis oħra aktar kmini kienet jajdunna u koll li għaw xie nis, xie sviluppaturi li għandhom marti ta' unisfel u għed tiġri l-spekulazzjoni li dawn għedin jimbuttaw dan il-proġett biex u mamba tikun jistaw dawn l-artijiet li għandhom raba dan, biex l-izvilup. U għekku. residenti, kif tħossu għat li u kolli xie petizjoni u xek? petizjoni biex nifirmaw xie karti u jimmex l università forsi wieħed għat like, ma jistax ma jisir dan il-proġett. Għaw posti toħra fil-vicin fej taħseb li t-sassi? Għaj, naħseb li għaw xie

Mettaħġbaħ, berraba ġiviri, u jek ju ddu kif għet jajdu 500 tomna, u għafna perċentaġ ħafna għafna għal-mantu 500 tomna, 500 tomna għet najdu ħafna għafna Għal-ilek personali, kif setaħlta, jek li l-ekin eħilek din il-parti mill-lajġinti għakan iddu? Fimni, għaw ħafna n-nisa għaw għafna full-time, jiena part-time, u għajt, ma għaw għafna li full-time, u għal-lajġinti għakom minnemmu. Jek l-arrestawant jajdu, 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 u l-raħala il-baqar bil-ħalibu. U fferjiet ekku. ċinu fl-ħar l lappel tijak l-autorijtaj? Li forsi u għod u għottenti, lax ċeja għar rabba li bħaftit Malta, ftit rabba, ftit, ħafna ftit. Tifem. Forsi jisħi mkniħur fej mwjaħluġ daq sekk r-artu, li warra bataj